L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 31 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Ignazju ta' Loyola, saċerdot. Nilqakom għal qudiesa Rożarju mmexxija minn Dun Erik Kakija, Salesjan, li ġie ordinat saċerdot 16-il sena ilu. Dnub iġib dnub ieħor. Id-dnub tal-adulterju ta' Erodi wassal għal qtil ta' Ġwanni l-Battista. Ġwanni min-naħa tiegħu ma kienx jibża jgħid il-verità. Iżda l-verità mhux dejjem toġobna u għalhekk mhux dejjem inkunu rridu nisimgħuha. Mulej, eħlisna mid-dnub tas-supervja. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inġbarna eżiż biex inkomplu f'dil-Ewkaristija nroddu ħajr lil-mulej tad-don tal-ġisem u d-dem qaddis tiegħu. Speċjalment illum f'din it-tifkira hekk għażiża mhux biss għall-Knisja Universali, issa mod partikolari għal ħutna l-Ġiżwiti fit-tifkira tal-fundatur tagħhom. Nitolbu f'dil-Ewkaristija għad-don tad-disċerniment biex aħna wkoll dejjem narfu kif meta il-mulej jitkellem f'qalbna u li narfu dejjem il-verità. Ejjew għalhekk fil-bidu ta' dil-Ewkaristija nitolbu maħfra lill-mulej għan-nuqqasijiet tagħna. Ħalli nħejju ruħna sewwa għal dan il-misteru qaddis ta' mħabba. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, intbat fil-Knisja tiegħek lil San Ignazju ta' Loyola biex jaħdem għat-tixrid tal-akbar glorja ta' ismek. Għamel li jkollna l-għajnuna tiegħu nħabirku bħalu fuq l-art ħalli niksbu miegħu il-premju fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. U miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Għarim l-ktib tal-Levitiku. Il-mulej kellem il-Mosè fuq il-montanja Sinaj u qallu: Imbagħad tot 7 ġimgħat ta' snin, 7 snin għal 7 darbiet, li jġibu 49 sena. U ddoqq it-tromba fl-10 tas-7 xahar, f'jum l-espjazzjoni, u semmaw it-trombi ma' artkom kollha. Tqazzu intom il-50 sena u tniedu l-ħelsien fl-art lil kull min jammar fiha. Tkun is-sena tal-ġublew għalikom, kull wieħed jerġa' għalli kellu u għal min niesu. Tkun għalikom il-50 sena, is-sena tal-ġublew, la tiżiraw u lanqas taħsdu milli tnibbet l-art, u anqas tiġbru l-għeneb midwieli bla żbir. Għax hu żmien il-ġublew, żmien li għandkom tqazzu u tiklu mir-raba dak li trott l-art. Din is-sena tal-ġublew kulħadd jerġa' lura għalli kellu. Meta tbieħ lil-għajrek jew tixtri minn għandu tafsux lil xulxin. Skont l-att ta' snin mill-aħħar ġublew tixtri minn għand għajrek.
skont is-snin tal-att tal-uċuħ tar-raba tiegħek ibelek. Aktar ma jkun fadal snin, aktar iżżid fil-ħlas, u inqas ma jkun fadal snin, inqas tħallas. Għax għad ta' uċuħ ikun qiegħed ibelek. La tafsux wieħed lill-ieħor u ibżgħu minn Alla tagħkom, għax jien il-mulej Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Eħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu, biex jinarfu fuq l-art triqatek, fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. L-art taħt il-frott tagħha, iberikna Alla, Alla tagħna. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Erodi it-tetrarka sema bil-fama ta' Ġesu u l-qaddejja tiegħu qalilhom: dan Ġwanni l-Battista, iva, hu għam mill-imwiet. U minħabba f'hekk il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni u qaflu l-ħabs u ħallihem minħabba Erodja, mart ħuh Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu: inti lil dik ma tistax iżomma. Rid kieku joqtlu, imma kien jibża min-nies għax kienu jżommuh bi profeta. Mela wasal jum li fih Erodi għalaq sninu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfen u oġbot lil Erodi. Għalhekk weda taħt ġurament li jagħtiha kull ma titolbu. U hi, mowija minn omma, qaltlu: għatini issa stess ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultan tnikket. Iżda minħabba il-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala. U bagħad jaqta' ras Ġwanni fil-ħabs. U ġibu rasu fuq platt u tawwa l-tfajla u din ħaditha lill-omma. Imbagħad id-dixxipli tiegħu ġew, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. X'responsabbiltà kellu Erodi, x'responsabbiltà fit-tmexxija tiegħu ġiet imqiegħda fuqu, u għaldaqstant ir-responsabbiltà illi l-kelma tal-lum tippreżentalna turina responsabbiltà kbira li dan Erodi kellu fidejh. Imma liema responsabbiltà kif smajna eżiż fil-qari tal-lum il-Ġwanni, skużawni, lil Erodi tixlih. U Ġwanni jippreżentanna propju il-dan il-bniedem illi bl-awtorità kollha li kellu ma kienx kapaċi jieqaf u jaħseb. Il-kelma ta' Ġwanni l-Battista li kienet tnigżu, kienet iżommu attent għall-azzjonijiet tiegħu,
ġiet meluba minn ftit minuti ta' divertiment illi dan Erodi jitħawwat iżda mbagħad ikollu jżomm il-kelma tiegħu. Kemm tiġri lilna wkoll eżies illi fil-ħajja tagħna inkunu skomdi bil-verità. U xi ftit bħal dan Erodi ikonna ngħixu ma' din ir-realtà li tisfidana ninbidlu fil-qalb tagħna. Ir-realtà li tibqa' tektek f'qalbi u f'moħħi u forsi f'qalbek u f'moħħok ukoll biex nimxu ma' dak li huwa il-verità. U mbagħad f'ħakkatajn faċilment jiġrilna li niżolqu, li niżbaljaw. U l-konsegwenzi għal dik il-kelma li ħafna drabi il-sinna jista' jiġri ħafna aktar minn ħsibijietna, iġġor konsegwenzi kbar. Kemm hu sabiħ iżda f'dan kollu li niftakru li propju fil-don tal-Ewkaristija, il-mulej Ġesu kull darba hija tiġeddet mhux biss id-don ta' tbatija u l-qawwa tal-glorja, imma fiha wkoll lili u lilek jerġa' jagħtina ċans biex niġġeddu mill-ġdid. Hekk l-ewwel qari mill-ktieb tal-Levitiku smajna dak li llum insejħulu mument ta' glorja, il-ġublew, 50 sena. U smajna wkoll fih żmien li għandek tqaddes, żmien li għandek tiekol mir-raba, żmien li tnaqqas, żmien li żżid. Hekk kull miġġja tal-mulej fostna eżis hija miġġja li tnaqqas minn dan il-kejl, minn dan il-komplikazzjoni ħafna drabi maħluq mill-bniedem. Imma tina opportunità li nidħlu fil-misteru b'mod dirett, b'mod ħaj. Tfakkarna li aħna wkoll ħafna drabi għandna xi ftit minn dan Erodi. Tfakkarna li ħadd m'għandu il-jett jiġġudika lil ħadd, imma kulħadd għandu dmir li jara fejn jinsab quddiem Alla. Propju biex nevitaw illi bħal Erodi indaħlu lil nfusna fi sqaq mudlam li jkun diffiċli noħorġu minnu. Ejjew f'din l-Ewkaristija infaħru tassew lill-mulej tal-kobor tiegħu. Il-kobor li ħares lejn qalbi u lejn qalbek u li jtina ċans nibdew mill-ġdid. Kull ġurnata hija don, kull Ewkaristija hija opportunità ġdida li tqarribna lejn il-qalb tal-mulej. U nollulek mulej it-talbiet tagħna bħala komunità ta' Nsara. Nitolbuk l-ewwel qabel kollox għall Papa Franġisku, għall-isqfijiet tagħna ta' Malta u Għawdex u għall-persuni kollha li b'xi mod jew ieħor iġorru sejħa u ministeru mogħti lilek permezz tal-Knisja. Imlihom mulej bid-żelu, imlihom bid-don tad-dixxarniment, ħalli kull pass li jsir ikun meħud skont il-kelma u skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li huma emarġinati, dawk li jinsabu imkeċċija miċ-ċirki aktar popolari tal-ħajja. Nitolbu għal dawk li qed jgħixu xi forma jew oħra ta' diskriminazzjoni, ta' tbatija u inġustizzja. Ħalli jsibu fik mulej lan ta' ferħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna, speċjalment f'Malta u Għawdex. Għal dawk il-koppji li qed jissiltu biex isibu sens fil-ħajja miż-żewġa tagħhom. Għal dak li l-imħabba tagħhom birdet. Għal dawk l-ulied li jinsabu fid-tbatija. Għal dawk li qed ifittxu fik mulej il-veru sens u mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal u għaż-żgħażagħ l-aktar abbandunati. Għal dawk mulej li l-ħajja ma tagħthomx imħabba imma tagħthom salib u tbatija feta bikrija. Provdilhom mulej nies li jħobbuhom tassew kif kont tħobbhom int. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu fl-aħħar għall-erwieħ tal-mejtin tagħna,
għal dawk mulej illi jinterċedu għalina u jitolbu lilna nidħlu għalihom permezz ta' din l-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' Missier Qaddis dan it-talb illi qed inresqu fuq dan l-artal, konxi li inti tqassam l-grazzi tiegħek skont il-qalb ħanina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ikunu jogħġbuk mulej Alla tagħna dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Injazzju ta' Loyola biex nitolbuk tqaddisna fil-verità bis-saħħa ta' dawn il-misteri tas-sema li int tajtomna bħala għajn ta' kull qdusija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Injazzju ta' Loyola, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk, flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla edha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabru Nħabbru l-mewt l-mewt tiegħek tiegħek, mulej, mulej. inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqanawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Imqazza Omm Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, ma' Sant Injazzju ta' Loyola u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li trid fiha li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Eżiż dan huwa il-ħaruf talla. Dan huwa Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħeni naħna li issa mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Offrejnilek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir bratta ħajra l-kulma inta milt ma' San Injazju ta' Loyola. Għatina li dan is-sagrifiċċju jwassalna s-sema fejn infaħru l-kobor tiegħek għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jiberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana, eħlesenna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna. Għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna. Eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħala ma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħal ma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ. Meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik, Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjonijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet.
Jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ اهلسنا من الدنيا امين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في الساعة الموت تاعنا امين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو الساو ديم ويبقى لديم تديم امين. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, الدور ديم يدليلهم jistrieħu ma fil-paċi. امين. Mulej ħnina. مولاي هنينا Kristu ħnina. كريستو هنينا Mulej ħnina. مولاي هنينا Kristu ismana. كريستو اسمعنا Kristu il-qattal b'tana. كريستو القتال بتاعنا Missier etern Alla. هنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja. هنا لينا Spiritu qaddis Alla. هنا لينا Trinita qaddisa Alla wieħed. هنا لينا Imqazza Marija. اطلب علينا Imqazza Omm Alla. اطلب علينا Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا Om ta' Kristu. اطلب علينا Om il-Knisja. اطلب علينا Om tal-ħnina. اطلب علينا Om tal-grazzja talla. اطلب علينا Om u xebba. اطلب علينا Om it-tama. اطلب علينا Om l-iżjed safja. اطلب علينا Om l-iżjed nadifa. اطلب علينا Om bla teba. اطلب علينا Om li tistħoq l-imħabba. اطلب علينا Om tal-aġeb. اطلب علينا Om tal-parir it-tajjeb. اطلب علينا Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا Om ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollok aqal. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull qima. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħnina. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta malla. اطلب علينا Mera tal-qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب علينا Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispiritu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tiba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri tal-Avorju. اطلب علينا Dar tad-deb. اطلب علينا Arka tar-rab tal-ġdida. اطلب علينا Bib tas-sema. اطلب علينا Kewba ta' filgħodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب علينا Ken tal-midinbin. اطلب علينا Faraġġ tal-migranti. اطلب علينا Faraġġ tal-imniktin. اطلب علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana tar-Rużarju mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اغفرنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. هنا لينا Itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen.
Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Ignazio ta' Loyola, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk. Li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla edha dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe, arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi minn Dun Erik Kakija. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi se jiċċelebra qudiesa mill-Knisja ta' San Ġusepp Ħaddiem fix-Xemxija. Flimkien ejjew nkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.